Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Kif namlu kull nhar ta' Sibt nofru dejjem din il-quddiesa għal benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjin u mejtin, kif ukoll skont l-intenzjonijiet li intom tlabtuna biex nitolbu għalikom jew tpoġġew direttament f'riġlejn il-Madonna. Jew eżis, l-ewwel qabel kollox inħossuna mill-qwejn mill-mulej. Din hija x-xewqa tiegħu li jiltaqa' magħna għax iħobbna. U quddiem l-imħabba tiegħu aħna narfu n-nuqqas ta' fidi tagħna u nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Nroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għammiltna u liet id-dawl. Għamel li qatt iżjed ma jaħkmu mad-dlamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil-Elija: Lill-Eliżew bin Safat ta' qabel Meħola idilku profeta flokok. Elija telaq minn hemm u sab lill-Eliżew bin Safat waqt li kien qiegħed jaħrad b'12 żewġ gniedes qudiemu u hu kien qiegħed imexxi t-12 wieħed. Resaq leħ Elija u xeħed fuqu il-mantel tiegħu. Dan ħalla l-gniedes u mar jiġru wara Elija jgħidlu: Ħalli nimmur insellem lill-missieri u l-ommi, imbagħad niġi warajk. Qallu Elija: Mu u erġa' ejja, għaliex x'għamiltlek jiena? Eliżew dbiet minnu, qabad żewġ gniedes, qatilhom u offrihom sagrifiċċju. U bl-għodda tal-ħrid sajjar il-laħam, qasmu lin-nies u kielu. U hu mar wara Elija u beda jservih. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Ħarisni Alla, għax fih jien nisken. Jien qed lill-mulej: Int Sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żomm f'idejk xortija. Ngħidu flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqarbi l-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ngħidu flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet,
Ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar, ngħidu flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-ris tiegħi. Int għallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem f'lemintek. Ngħidu flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt tal-ris tiegħi. It-tieni qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostlu lil-Galatin. Ħuti, Kristu ħelistna biex ngħixu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu għonkom għal madmat tal-jasar. Intom imma ħuti, intom ġejtum sejħa għal ħelsien. Imma tinqdewx b'dan il-ħelsien għal ġisem. Iżda għaqdu lil xulxin fl-imħabba. Il-liġi kollha tinġabar f'liġi waħda. Ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Jekk intom tgidmu u tiklu lil xulxin, oqgħodu attenti li ma tikkonsmawx lil xulxin. Jien ngħidilkom, imxu fl-ispirtu u taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumi bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Meta ġisu Oropa għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, brieda sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U bagħad xi messaġġiera qalblu huma sejrin daħlu f'raħal tas-Sammarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laquhx billi jew kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan, id-dixxipli ġagbu u ġlanni qalulu, mulej, ma trix ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom, iżda hu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Huma u miexja fit-triq, kien hemm wieħed li qallu, tmur fejn tmur, jiena niġi warajk. U qallu Ġesu, il-volpijiet għandhom l-erjen tagħhom u l-asafar tal-ajru il-bejtijiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn jittrasu. Lill-ieħor qallu, imxi warajja. Iżda dak wieġbu, ħallini l-ewwel immur nitfen lill-missieri. Iżda hu wieġbu, ħalli l-mejtin jitfnu l-mejtin tagħhom, iżda jien tmur u xandar is-saltna ta' Alla. U lill-ieħor qallu, jien niġi warajk mulej, imma l-ewwel ħallini insellem lil tad-dar. Qallu Ġesu, min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Permezz tas-salm aħna l-koll wieġibna l-qari u lill-mulej jednilu, mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Ma jien nistaqsi, huwa minnu dan il-kliem? Veru li jiena u int għamilna għażla tal-mulej? Għamilna għażla li nilqgħu il-kelma tiegħu, li nimxu warajh
li nurewh imħabbitna. Il-qari tal-Vanġelu illum propju jewrina dan. L-ewwel qabel kollox jurina Ġesu kif kien jaġixxi. Meta qorob għalih iż-żmien brieda sħiħa idur iħalli x-xogħol li kien jagħmel u jitla' l Ġerusalemm biex jagħmel ir-rieda ta' missieru. Avolja kien jaf li għalih ħatiswa ħajtu. Brieda sħiħa. Dak huwa Ġesu li quddiem ir-rieda tal-missier huwa jagħti kollox u jerħi kollox. Imbagħad għandna dawn it-tliet sejħat. Dawn it-tlieta min-nies li jersqu lejn Ġesu, wieħed minnhom jgħidlu mill-ewwel, jien fejn tmur int ħaniġu warajk. L-isponjant spontanju. Mill-ewwel il-ħeġġ żejda. U Ġesu jgħidlu kun naf imma li l-volpijiet għandhom l-erjin tagħhom. La safar il-bejtiet, però bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Taħsibx li jekk inti ħatiġi warajja immur fejn immur, ħatakwista xi poter, xi gawdija, għax kellu l-idea ta' Ġesu Messija li jaħkem, li jmexxi, li jikmanda. U allura jaqbilli nissieħeb miegħek. F'kelma waħda Ġesu qed jgħidu jien tila Ġerusalemm biex nagħti ħajti. L-istess ħaġa għandna l-ieħor, għandna l-Ġesu nnifsu li jsejjaħ int ejja warajja. U dan jiġib skuża. Għandna mbagħad it-tielet wieħed li jgħidlu jien niġi warajk imma l-ewwel taħt il-kundizzjonijiet. Dawn it-tlieta min-nies nistgħu niġbruhom fil-karattru tal-ħajja tagħna. Dan jista' jkun jien fejn xi drabi jien mingħajr ma noqgħod naħsibha, mingħajr ma nirrifletti, mingħajr ma nitlob, infattara niddeċidi ħa nagħmel hekk ma nagħmilx hekk. Jew ma nismax sew is-sejħa. Jew inkella inġib ħafna skużi. Il-Vanġielu tal-lum eżies interessanti il-mod ta' kif jispiċċa. Min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna ta' Alla. Xi tfisser din il-frażi? L-ewwel qabel kollox il-mulej għandu fiduċja f'kull wieħed u waħda minna. U għal kull wieħed il-mulej għamel sejħa, tak missjoni xi twettaq u jekk ma tagħmilix int ma jista' jagħmilha ħadd. Araw il-fiduċja kbira li Alla għandu lejna. Ara ma naħsbux li l-vokazzjonijiet huma biss li tkun saċerdot jew li tkun soru. Vokazzjoni hija wkoll li tkun om, hija wkoll li tkun missier, vokazzjoni hija wkoll li tkun għalliem. Il-mulej għandu diversi toroq. Però rridu noqogħdu attenti f'kull sejħa li jagħmilna l-mulej, niftakru li dik hija s-sejħa tiegħu u mhux tiegħi. Għalhekk Ġesu jgħid min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb. Għal żewġ raġunijiet. Min qed jaħrat ħalluha li llum bil-makkinarju bl-imħaret imma jottu ukoll. Fi żmien Ġesu kienu jaħartu bil-bejjem. Jekk inti m'intix tħares il quddiem u tidderieġi il-bejjem nin jgħaddu biex jaħartu, m'intix se taħrat tajjeb. Jekk inti tħares lura ħatitlef il-kontroll. U t-tieni argument,
jekk jiena nħares lura min jaħrat xi tħares lura xtejt. Ħafna drabi dejn nibdew narawha anke aktar ma nikbru. Kemm ħdimt jien, kemm għamilt affarijiet. Nibdew nagħmlu il-kalkoli jien. U ma nintebaħx li kien il-mulej li mexxieni u għenni nagħmel dak li jutalab minni. Kemm hu sabiħ il-kelmiet tas-salmista. Is-salmista huwa l-bniedem umli li jrid jimxi wara l-mulej Ġesu u jaf li huwa l-mulej li jiddireġih, li jmexxih. Għalhekk is-salm tal-lum, is-salm 15, huwa proprju talba lill-Alla biex jiena u int ejjew nagħmlu ħtana. Inħallu lill-Alla jmexxina biex jagħtina l-qawwa li aħna nħarsu l-qudiem għax hu jimxi qudiemna. Jekk inħares lura jien m'iniex se narah, ma nistax nimxi warajh. Ejjew nagħmlu magħna u tagħna il-kelmiet tas-salm. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Int Sidi m'għandix ġejt ieħor ħliefek. Imbierek lill-mulej li tani il-fema. Inżomm lill-mulej dejjem quddiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Jalla aħna lkoll inżommu l-mulej dejjem quddiemna għax bih fl-emintu qatt ma nitkissru imma nsibu is-serħan is-sliem tal-qalb. Huma bil-wifqa jżies u nistqarru issa flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fehom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu lill-Alla l-Missierna li fi Kristu jeħlisna minn kull ħażen biex aħna bil-ferħ nimxu warajh. Għall-Knisja biex tkun komunità ta' persuni li jilqgħu il-kelma tal-mulej u jimxu dejjem warajh. Nitolbu. Għaż-żgħażagħ tagħna sabiex b'kuraġġ huma jagħtu widen għas-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Nitolbu. Għall-morda biex jemmnu li s-salib fih sens meta wieħed jaqgħad id-dbatija tiegħu ma' dik ta' Kristu bl-imħabba u b'libertà. Nitolbu. Għalina l-koll biex nikbru fil-mixja tagħna wara Ġesu u dan nuruh partikolarment fl-imħabba
u s-servizz tagħna lejn xulxin. Nitolbu. Minn dan is-santwarju ta' Pinu birek il-familji tagħna, qawwihom bl-Ispirtu tiegħek sabiex jgħixu b'ġenerożità u b'ferħ il-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, inti ssejħilna biex niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek fejn int b'libertà u b'imħabba lejn il-missier offrejt lilek innifsek għalina. Inna nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għal glorja tiegħek bla qies inti twiżel lilna bnedmin dgħajfa, tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk inti tader u tħenna għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla ta' smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tal-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Jekk hawn xi Ministru straordinarju ta' tqarbin nitolbu jersaq ħalli jenna nqarnu. Maria.
Nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu ir-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna, ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm. Bi Kristu Siedna. Nagħmlilkom żewġ avviżi. Kif tafu il-festa tal-Madonna ta' Pinu għaddiet, żgur li l-Madonna komplet ix-xerret tant grazzi fuq il-familji tagħna. Grazzi wkoll nixtieq ngħid lil dawk kollha li jgħenu f'dan għal din il-festa, kemm dawk li jagħmlu l-wart, il-ħasil tas-santwarju u dak kollu li kien hemm bżonn. Però nistgħu ngħidu li min-naħa l-oħra grazzi lilkom il-koll tal-ġenerożità kbira l għandkom. Għax nistgħu ngħidu li llum wara l-festa 105 familji foqra fil-Gwatemala għandhom forn fuq jiex isajru. Dan għaliex matul kif tafu il-ġranet tal-festa inġabret is-somma ta' 10,500 biex hekk inxtraw 105 tifran. Il-missjonarju Don Anton Grek jirringrazzjakom u jwiegħed it-talb tiegħu għalikom u għall-familji tagħkom. Tistgħu taraw anke s-sodisfazzjon tagħkom Don Anton għadu kemm bagħtilna qegħdin fuq il-bord in-naħa t'isfel tal-Knisja l-ewwel 40 familja li jingħatalhom dan il-forn. Mill-ġdid nirringrazzjakom. Inħeġġu wkoll biex minnu f'saħħtu jagħmel dal-att ta' karità ta' ġenerożità imur jagħti id-demm propju nhar it-tlieta li ġejja fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' filgħaxija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Sal-lejla wkoll dan is-santwarju se jkun hawn ċelebrazzjoni għal dawk il-familji li qegħdin jistennew tarbija fejn l-isqof ukoll sejjer ibierek it-trabi fil-ġuf. Nitlobkom għalhekk li jiżommuhom ukoll fit-talb tagħkom u għalihom għal dawn il-familji noffru dawn it-tliet avamarijiet li se ngħidu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.